Fl-istess waqt li l-poplu Malti u għawċiet ħambat wiċċu ma' żieda qawwija fil-prezzijiet, partikolarment f'affarijiet essenzjali fosthom ħxejjex ħobs, prodotti tal-ħalib u tal-ħasil, iċ-ċermen tal-Midja Laburista Jason Micallef irid illi jolli l-pagi tal-Ministri. F'intervista li saritlu fuq Malta Daily minn Fabian D'Amico li Jason Micallef saħaq illi hemm bżonn li l-pagi tal-Ministri jiżdiedu meta bħalissa il-poplu qed jitkarrab għall-għajnuna tal-Gvern waqt li għadu qed jaffaċċja d-daqqa ekonomika tal-pandemija u l-inflazzjoni bla rażan. L istess is-salari tal-membri kollha tal-Kamra tar-Rappreżentanti, tal-Ministri, dawn huma salari joke. Fl-istess intervista Micallef attakka li deputat mexxej tiegħu u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn meta qal li ma jistax ikun illi jkollok kuntratti b'pagi eżaġerati u ħadd ma jispjega għalfejn filwaqt li insista illi l-kuntratt ta' Carmen Chantar li wkoll campaign manager u chief of staff ta' Fearn imbarazza lill-Gvern. Ma jistax ikun illi tkun l-ewwel jew it-tieni l-iktar imħallsa meta mbagħad tibda tqabbel ma' kapijiet eżekuttivi oħrajn ta' awtoritajiet kbar u importanti daqs jekk mhux aktar mill-FMS. U għalhekk jiena kritikaj dak il-kuntratt li min għamlu imbarazza l-Gvern kollu kemmu. F'botta ċara anke għal Robert Tabela illi permetta li dan kollu jibqa' dej minn taħt imnieħru. Mal-Malta Daily Jason Micallef attakka wkoll il-ħidma tal-Ministru Aron Farrugia l-Ministri Laburisti li ġew qablu hekk kif insista li fil-qasam ambjentali waqgħu ħafna lura. Waqajna lura ħafna. Waqajna lura il għaliex matul is-snin amministrazzjoni differenti is-settur tal-ambjent ma kienx priorità. Jista' jkun illi ħafna amministrazzjoni differenti, inkluż il-Partit Laburista, kien jaħseb illi billi inti tenfasizza u titkellem fuq l-ambjent ma ġibx voti. Il-mexxej tal-Midja Laburista ma waqafx hawn iżda kompla joħroġ għall-attakk kif dara s-settur tal-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela fejn meta kien mistoqsi dwar ix-xandir nazzjonali huwa saq illi l-PBS ma jagħtix ġieħ lill-pajjiż. Mhux kuntent ma tarax, kollox kosmetiku. Jason Micallef tkellem ukoll dwar Keith Schembri fejn żvela li kien hu li introduċih b'mod attiv mal-Partit Laburista u stqarr li Joseph Muscat u Schembri kienu ilhom ħbieb għal snin twal. Ftit wara li kien laħaq Joseph Muscat MEP, kont laqajtu ma' Keith Schembri. Kull ma kien qal li fi żmien li Keith Schembri kien jaf ftit il-Joseph Muscat minn xi xogħol li kienu għamlu volontarju lura fil-bidu ta' snin design fil-Marsa Press fejn kien għatem Super One dak iż-żmien. Micallef tkellem anke dwar il-ġurnalista Daphne Caruana Galizia fejn iddeskrivija b'dan il-mod. Kien għal tant snin kienet magħrufa għal village gossip monger. Bir-rispett kollu, it-sekzika tar-raħal. Jason Micallef qal li kien inevitabbli li l-imġiba leja kienet ser tkun waħdu ostili. Imma attakki ġib attakki ieħor. Ġifieri jiena kif ta' jekk inti sejjer għall-gwerra u qed tispara, ma tistax tippretendi li ta' faċċata ma jisparalekx. Micallef saħaq li l-attitudni ta' Caruana Galizia waslita fejn waslita iżda insista li jinsab ferm inkwetat għall-indifferenza ta' bosta rigward il-mewta tagħha. Il-popolarità tagħha ġabita mit-sektik ta' fuq blog. U ara ġara ġifier mhux bil-qtil, ara ġara x'jiena ma nħossx illi xi ħadd jiġi assassinat b'dal mod krudili. All right? Kif taqbad tajt? U n-nies kważi jibqgħu indifferenti fil-maġġor parti tagħhom. Francesco Catania, Net News.